Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Jina Fader Clive, qiegħed bħalissa viċi kappellan fil-Parroċċja ta' Witilajn. Kif tafu dal-għodu kol tħabbret il-mewt tal-Arċisqof Emeritu, il-Monsinjur Pawlu Cremona, nitolbu ħafna ruħ, nitolbu nofru din l-Ewkaristija lih. Kif tafu l-lum ukoll għal-festa ta' San Giuseppe, nitolbu anke l-interċessjoni tiegħu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Tolbu maħfra l-Alla ta' nuqqasijiet kollha tagħna biex nitħejjew tajjeb għal din l-Ewkaristija. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnebt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenn għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Glorja l-Alla, filoli tas-smewiet u paċi fl-art il-medmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missil li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenn għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, inti afdajt il-misteru tas-salvazzjoni sakemm kien għadu fil-bidu tiegħu taħt il-ħarsien fidil ta' San Giuseppe. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja tiegħek taqdi dejjem dan il-misteru sa ma jseħħ għal kollox b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samuel. F'dak iż-żmien il-mulej kellem lil Natan u qallu: Mur u għid lill-qaddej tiegħi David. Dan jgħid il-mulej: Meta inti ttemm żmienek u tkun striħajt ma' missirijietek, jiena nqajjem nislek warajk. Nisel ħireġ mill-ġewwieni tiegħek u insaħħaħ is-saltna tiegħu. Huwa jibni dar lill-ismi u jiena nsaħħaħ it-tron tas-saltna tiegħu għal dejjem. Jiena nkun għalih missier u hu ikun għalija iben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi u t-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. Flimkien? In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. It-tjiba tal-mulej irrid dejjem nanni. F'kull żmien inxandar f'ommi l-fedeltà tiegħek. Għax jiena qed tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem. B'ħasmewiet inti wettaqt il-fedeltà tiegħek. Flimkien? In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. Għamilt patt mal-magħżul tiegħi u ħlift lil David il-qaddej tiegħi. Jien nagħmel li n-nisel tiegħek jibqa' għal dejjem li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. Flimkien. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. U jsejjaħli int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tiba tiegħi nżomma fuq għal dejjem u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. Flimkien? In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. It-tieni qari. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani.
ħuti lill-Abram jew lin-nisel tiegħu il-weda li jirtu d-dinja ma saritilhomx permezz tal-liġi imma permezz tal-ġustizzja bil-fidi. Għalhekk, il-weda mal-fidi hi marbuta biex tkun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa għall-uliedu kollha. Mhux biss dawk li jgħixu bil-liġi, imma wkoll dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abram. Il-missier tagħna wkoll skont ma hemm miktub. Jiena nagħmel minnek missier ta' kotra ta' ġnus. Missierna quddiem Alla li fih hu emmen li jagħti l-ħajja lill-mejtin u li jsejjaħ fl-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Meta ma seta' jara ebda tama, Abram it-tama u emmen. U hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus, skont ma kien intqal lilu. Hekk għad ikun kotran in-nisel tiegħek u kien għalhekk li dan ġililu meqjus b'ġustifikazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħaj lill-Alla. Ħini dawk li jagħmlu fit-tempju tiegħek mulej huma jfaħruk għal dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Ġakob nissel il-Ġuseppi raġel ta' Marija li minna twieled Ġesu li jsejħulu l-Messija. It-tnissil ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ummu Marija wara li tarset ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien ħarġet tqila bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u li ma rridx ixandara quddiem kulħadd għamel ħsieb li jibata bil-moħħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi bin David, la tibżax tilqa' għandek il-martek Marija, għax dak li tnissel fiha ġie bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Hi kollha iben u inti ssemmih Ġesu, għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubithom. Ġuseppi, meta għamer kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. San Ġusepp huwa għaddiż daqsxejn partikolari għaliex għalkemm nisimgħu daqsxejn mhux ħażin dwaru fil-Vanġeli, imma dan il-qaddiż dan ir-raġel li ma nisimgħux leħnu. Huwa raġel silenzjuż ħafna. Però għalkemm ma nisimgħux leħnu, nafu x'hemm f'qalbu. Aħna s-soltu nafu x'hemm fil-qalb ta' xi ħadd bil-mod kif jitkellem, ma fuq kollox bil-mod kif jaġixxi. Jekk San Ġusepp huwa wieħed minn dawn in-nies li nafu x'hemm f'qalbu, naraw il-qalb tiegħu ġusta, qalb ta' missier, bil-mod kif hu jaġixxi. Aħna drabi aħna nfukaw iktar fuq dak li ngħidu milli fuq dak li aħna nagħmlu. Ma San Ġusepp jifok iktar fuq dak li jagħmel. San Ġusepp huwa dan il-missier ta' Ġesu li għallimna nkunu missierijiet. Fis-soċjetà tal-lum ħafna drabi naħsbu l-mod kif inkun l-aħjar missier huwa billi nipprovdi għall-familja tiegħi li huwa mod kif inkun missier tajjeb. Ħafna drabi naraw kemm wieħed huwa b'saħħtu eżempju biex naraw kemm huwa missier tajjeb. Ħafna drabi xi ħadd biex juri li hu huwa raġel tajjeb forsi jasal anki għall-vjolenza jew isabbat jew jgħajjad. San Ġusepp jgħallimna l-mod kif inkunu missierijiet tajbin, bil-ġentilezza, bil-ħniena, billi kapaċi jaħseb, jikkontempla, jimmedita fuq dak li qed jiġri, kapaċi jkun self-aware, kapaċi jaħseb kif jaħseb Alla l-missier.
Tan Giuseppi li seta kien ikun ġust kieku bat lem il-Marija bil-moħbi. Imma xħalla l-Alla jitkellem fil-ħajja tiegħu għamel dak li qallu Alla, kien kapaċi jisma'. U naħseb kien kapaċi jisma' għax kien kapaċi jkun silenzjuż. Drabi aħna fil-ħajja tagħna għandna bżonn nitalmu iktar nkunu silenzjużi, nitkellmu inqas biex nkunu kapaċi nisimgħu iktar. Mod speċjali il-bżonnijiet ta' ħaddieħor imma wkoll dak li qed jgħid Alla fil-ħajja tagħna. Nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natara waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tala s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum u mweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti. U fi Knisja waħda, Qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar mawdija waħda għall-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-newwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Alla għażel il-San Giuseppe biex bl-ubidjenza tal-fidi tiegħu ikun il-ħarries tal-familja mqazza u l-qaddej tal-misteru tas-salvazzjoni fil-bidu tiegħu. Nitolbu u ngħidu Mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għall-Knisja biex tkun dejjem mħarsa minn San Giuseppe fil-qadi tagħha biex twassal lill-bnedmin kollha għas-salvazzjoni nitolbu. Mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għal dawk li jsibuha bitqila biex jemmnu, biex jitalmu minn San Giuseppe il-valur tal-ubidjenza tal-fidi u jintelqu fil-ħnina kbira ta' Alla nitolbu. Mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għall-missirijiet u l-ħaddiema kollha biex isibu f'San Giuseppe il-mudell tax-xogħol biżel u tal-paternità responsabbli fl-edukazzjoni nisranija ta' wliedhom nitolbu. Mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għal-ħutna l-moribondi biex jintelqu fl-interċessjoni qawwija ta' San Giuseppe u għalina l-koll biex inkunu dejjem lesti li minnu nitalmu il-valur ta' skiet nitolbu. Mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Mulej Alla tagħna, inti rrid li mal-familja ta' David jitnissel il-Messija u ħtart lil Giuseppi ta' Nazaret biex ikun strument li permezz tiegħu jitwettqu il-wedijiet messjaniċi. Żommna taħt il-ħarsien tiegħu biex dak kollu li nagħmluh għal Mulej u nsiru għaddejja ta' Ġesu Kristu Sidna. Amen.
Jitolbu ħuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifkir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja kollha mqazza tiegħu. Nitolbuk mulej biex bħalma San Giuseppe bit-tieba u l-qima qiegħda lil-libnek il-waħdini imwielet minn Marja Verġni, hekk ukoll aħna jkun jistħoqilna naqduk b'qalb safja fl-artal tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irodulek ħajr. Fil-festa ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust li inti tajtu barus lil Verġni Omm Alla, il-qaddej fidil u għaqli li int qedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier ħares lill-ibnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuki dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Għaxu fil-lejl li fih ingħata għalina ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratt il-ħajr. Tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Salvana jento salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Urodulek ħajra xoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċirkuntana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
Ħenna lina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni imqazza Alla Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostli u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sal-mibidu tad-dinja. Għamli magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu l-bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebot li nagħtijek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li int trid fiha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fil-ferħ ta' din il-festa solenni li llum qegħdin nagħmlu fġieħ San Giuseppe, tmajtna mulej bl-ikel ta' din il-mejda qaddisa.
Ibqa' żomna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek u saħħaħ fina id-doni li kollok tieba jogħġbok tagħtina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberekkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Mulej, ħenn għal Papa Franġisku b'mod partikulari f'dan il-mument ta' djufija. Għatih is-saħħa sabiex ikompli jaqdi l-Knisja tiegħek b'imħabba, umiltà u dedikazzjoni u jkun ta' tama għal kull min qed ibati. Mexxi bl-ispirtu tiegħek lil min qed jieħu ħsieb saħħtu. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twieled għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlistna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. Iddaħħannix fit-tiġrib, isdeħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-imbien issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-imbien issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-imbien issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-imbien issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-imbien issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-imbien issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-imbien
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierek anti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jismat tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritend kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, iddaħħandix fit-tiġrib, isdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Leben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħilsna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritend kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum,
Għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, id-daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern. Ħulġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, id-daħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, berkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجرازي مملية المليميك بركنتي fost النساء مبارك الفروت tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجرازي مملية المليميك بركنتي fost النساء مبارك الفروت tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. سليم عليك ماريا بالجرازي مملية المليميك بركنتي fost النساء مبارك الفروت tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Messier l-Iben u l-Spiritu Santo. Kif kien mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi frinna dnubietna, eħlesta minn nar tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha speċjalment li dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-glorja, meta Sidna Marija ġiet inkurunata minn Trinità qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-menu ħati għalina, ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlappalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Spiritu Kif kien Santo. mill-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana. Ġesu l-twilet għalina u rrit ikun l-bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Regina. Slim għalik Sultana om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek li ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek li tnedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urinna wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubietna bħalma nafru li minnu ħati għalina ddaħħalniex fit-tidrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sema lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Alla tlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi flilhom. Jistrieħuma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. U xebba. Itlob għalina. Mit-tama. Itlob għalina. Li żjed safja. Itlob għalina. Li żjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull fuħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-Qdussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniftin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuh mulej. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuh mulej. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li ġerew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni.
Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzion, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U għala li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, għax inħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Omm Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.